Tlestew ix-xogħlijiet infrastrutturali fuq ir-roundabout li tgħaqqad lil Ħalqurmi ma' Ħalfaruċ u Ħalluqa u lokalitajiet l-oħra tan-nofsinhar ta' Malta. Il-proġett kien jinkludi diżinn mill-ġdid tal-junction biex jiġi faċilitat il-moviment tat-traffiku. Bis-saħħa ta' dan il-proġett żdiedu wkoll numru ta' toroq li mill-arterja prinċipali iwasslu li traffiku għal Ħalfaruċ u għal Triq Lingieret sabiex inqas karozzi kollhom bżonn jużaw ir-roundabout prinċipali. Dan il-proġett ikkumplementa x-xogħlijiet li saru aktar kmieni din is-sena fejn inbnew mill-ġdid u tjiebet il-kwalità tat-toroq fir-rotta li tgħaqqad l-inħawi ta' Ħalkirkop u l-ajruport ma' Ħalqurmi l-Marsa u l-Belt. Fuż it-toroq kien hemm triq Manuel Dimek li twesset għal 4 karreġġati u ċeknet ir-roundabout li hemm fit-tarf tal-istess triq sabiex is-sewwieqa jużaw karreġġata oħra li twassalhom dirett lejn triq it-Tiġrija. Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Infrastruttura qal li issa li tlestiet din il-fażi tal-proġett, id-Direttorat tat-Toroq u l-Infrastruttura se jibda fażi oħra li tinkludi t-twessieħ ta' triq Ħalqurmi bejn ir-roundabout li għadha kif tlestiet u Ħalluqa. Din it-triq b'tul ta' aktar minn 1.5 kilometru se tinbena mill-ġdid bil-għan li tneħħi qatt ta' ostakli, kif ukoll it-triq tiġi ddiżinjata mill-ġdid biex għal darb'oħra jerġa' jkollha żewġ korsiji fuq kull direzzjoni tat-traffiku.